Fil-Libja hemm numru ta' kumpaniji Maltin li investew u impjegaw ħaddiema fuq oqsma differenti. Illum dawn il-kumpaniji jinsabu medda minn inċertezza u għalkemm mhuwiex it-tort tal-Gvern Malti, in-negozjanti qed jilmentaw minn nuqqas ta' appoġġ. B'ċertu ministri jgħidulhom li kien riskju tagħhom li investew fil-Libja. Il-mexxej Laburista qal li pajjiżna melsew meta qell l-Irlanda u l-Greċja fil-problemi finanzjarji tagħhom. Immissa bl-istess mod għandu jgħin ukoll lill-kumpaniji Maltin fil-Libja. Iva, dawn riskju ħadu, ma mhux anke il-banek Irlandiżi riskju ħadu, imma tajnihom bailout l-Irlanda u l-taxpayer Malti u sewwa jagħmel għax għandna bżonn l-istabilta fl-ewro, imma t-taxpayer Malti qiegħed joħroġ flus minn butu sabiex nagħmlu bailout lill-Irlanda. Mhux anke l-Griegi riskju ħadu, imma t-taxpayer Malti qed joħroġ il-flus mill-but biex jagħmel tajjeb għal Greċja. Il-Portugal mhux riskju ħadu, jista' jkun li t-taxpayer Malti ħajkollu joħroġ il-flus mill-but biex jagħmel tajjeb għal Portugiżi u pajjiżi oħra. Allura ma ngħinux il-Maltin. Dwar l-immigrazzjoni l-mexxej Laburista qal li sa issa l-Unjoni Ewropea fisret biss paroli u ebda għajnuna konkreta. Bil-Gvern Malti kompli juri djufija tiegħu. Dal-qasam il-fatti juru li għandna partit fil-Gvern li huwa dajjef fuq l-immigrazzjoni li mhux kapaċi jieqaf għall-interessi nazzjonali li forsi jitkellem b'mod hawn Malta u mod barra minn Malta. Joseph Muscat irrefera wkoll għal kaċċaturi u kif din il-ġimgħa rċevew fuljett mill-Gvern l-istess bħal qabel l-aħħar elezzjoni. F'dan il-fuljett jingħad lill-Gvern ftehim mal-Kummissjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija minkejja li l-istess kummissjoni ċaħdet. Fil-verità f'din ir-rebbija l-kaċċaturi jistgħu jaqbdu gamima waħda kull wieħed u summina waħda bejn 2 jew 3 kaċċaturi, temm jgħid il-mexxej Laburista.